Jien dħalt f'kuntatt mal-Ħajja Founders meta kont fis-seminarju tal-Qalb ta' Ġesu. Kienu snin sebgħinijiet, l-aħħar ta' sebgħinijiet. Dak iż-żmien il-Ħajja Founders kienet fidejna s-seminaristi. Kellna diversi ħarġiet kull wieħed, grupp ta' seminaristi, u konna nieħdu ħsieb kollox, il-min nagħtu l-artikli, il-format tal-Ħajja Founders, il-typing kultant, il-setting tal-Ħajja Founders, niġru wara miħaj jiktab l-artikli biex toħloġ fil-ħin, naraw kif nissettjaw b'mod interessanti, nsibu l-istampi interessanti, adattati. Naħseb li waħda mill-challenges li kellna kienet li nfittxu artikli interessanti u attwali. Naħseb dejjem hija l-xewqa tal-Ħajja Founders. Dejjem hekk kienet li tfittex artikli, kommentaturi, materjal attwali, interessanti u li joħloq interess, li joħloq anke diskussjoni kultant. Naħseb li għalija kienet esperjenza sabiħa ħafna. Naturalment teżiġi ħafna kreattività, teżiġi ħafna kuntatti, teżiġi ħafna ħsieb ukoll, xi ftit tal-ħin ukoll, naturalment. Imma kienet esperjenza pożittiva ħafna, kienet esperjenza li għenitni ħafna anki l-qudiem. Naħseb li il-Ħajja Founders kienet biċċa xogħol interessanti għalina bħala seminaristi u kważi konna nikkompetu ftit bejnietna ta' min tkun l-aħjar, ta' min tkun l-aktar interessanti, ta' min tkun l-aktar fiha materjal tajjeb, ta' min għandha format sabiħ. Kienet esperjenza sabiħa ħafna. Naħseb li tgħallimna ħafna u naħseb tajna kontribut tajjeb ħafna. Niftakar dak iż-żmien kien ikun hemm bħal dun Louis Bezzina, bħal dun Joe Farrugia, dun Ediza Mejtu u oħrajn li konna nagħtu kontribut qawwi u interessanti għal din ir-rivista. Ma jiddispeċinix li għaddej din l-esperjenza, anzi kienet arricchiment għalija anke għall-oħrajn u naħseb li l-kontribut tagħna sewwa wkoll.